Dan huwa s-sitt referendum li ser isseħħ f'pajjiżna, għalkemm ħafna minna jiftakru biss referendum wieħed. F'kollox ser ikun hemm 720 persuna jgħoddu l-voti. 50% ta' dawn huma ġodda, l-aktar nisa. Filwaqt li l-assistenti kummissarji elettorali mqasmin fl-iskejjel ser ikunu madwar 3000. B'kollox ser jaslu dar il-Mediterran 581 kaxxa tal-voti mqasmin fi 13 il-distrett. L-ewwel kaxxi tal-voti ser jinfetħu fl-10 ta' filgħaxija tas-Sibt u ser ikun fihom il-voti ta' dawk li kellhom permess jivvutaw qabel. Bħad 978 persuna li vvutaw is-Sibt li għadda u l-assistenti kummissarji elettorali li ser jivvutaw għadha. Wara imbagħad jibdew jaslu u jinfetħu l-kaxxi tal-voti mid-distretti. Intant il-Kummissarju Elettorali ewlieni Xavier Gawci ma rridx jagħti risposta fuq ir-raġuni għalha ma ġewx aċċettati li jkunu preżenti għall-att tal-voti żewġ osservaturi mill-Partit tal-Ħodor Ewropew. Mxraġuni għaliex imma l-Kummissjoni ma ħarġitx il-passes għal dawn il-żiġu bħala osservaturi meta referendum nħarġu. Kummissjoni ġiet ippreparata hawnhekk bl-aġenda biex aħna nkunu nistgħu intuhom it-tarif meħtieġ li nistgħu aħna ngħidu xulxin. Skużi? Ma tistax irrispondini. Biex ma nirrispondix irid toqgħod bħal ibgħalu, ftaħtu ħalqina rispondejt.